il ministru għas-Saħħa jinsaf diskussjonijiet avvanzati mal-Uffiċċju tal-President biex mis sanad d il l-Gvern jibda jixtri direttament u l-mediċini tal-kanċer l-u fuq il tal-Gvern. Ħabbar dan il-Ministru għas-Saħħa Ġewet Jenabela fil-Parlament waqt li kienu qed jiġu diskussi l-estimi tal budget 2025 għal dan il-Ministeru. Ninsab ċert li forsi ftit jafu li għal mediċini tal-kanċer li għadhom mhumiex fuq il formularju tal-Gvern. Il-Ministeru tana eħallas lil community Chest Fund miljoni gbar fiss-sena, 17 miljoni s-sena l-ohra, 22 miljoni din s-sena, u sal l ta' s-sena dawk ħajżidu bit 85 miljoni euro oħra. Għal din raġuni nista' il-lum, inħabbar li il-Presidenza u l-Ministeru edin f-diskussjoniet avvanzati sabiex din il-funzjoni tal-Community Chest Fund għaddi f'idejn il-Ministeru matul is-sena li ġejja. automatikament, awtomatikament il molta Communities Fund Foundation se tkun tista' tiddedika iżjed ħidmita fuq każi oħrajn soċjali. Dwar l-istar ġenerali ta' Għawdex, il-Ministru għabela sostna li għadu kemm ġie installat siti skener portabli li se jibda joffri servizz l għawġin mit-tnejn ġej dan sa kemm li ġej se tkun lesta sala ġdida għal dan l-apparat essenzjali biex ikun permanenti. Dan war l aktar kmini din is-sena u kol beda jingħata għall-ewwel darba is-servizz tal-emmaraj lil Awċin d estess. Dwar iċ-ċentru tas-saħħa Vincent Moura fraħal ġdid magħruf ukoll bħala il-Paw Laħab li għandu itaffi b'mod qawwi il-pis minn fuq l-Istar Mater waqt li jaqdir il-popolazzjoni tan-nofsinhar tal-pajjiż, il-Ministru għabela ħabbar li minn din il se jibda jintuża l Fiħdanu, f F'diskors tiegħu waqt is-seduta Parlamentari tat il-Ministru as ħabbaru ħabbar ukoll li sa din is-sena il-Gvern se jistendi s-servizz tal-munterat awtomatiku għall-pazjenti kollha ta' kuleta li jbatu mid-dijabete ta' tip wieħed se jbenefikaw 1,500 persuna waqt li l-investiment ta' week se jkun ta' 10 euro U trattaw kollaj jfief fej semma kif suċess suċċess f'termini ta' tqala għabżet is-66% li mhux biss ċifra rekord għal pajjiżna iżda wkoll is-suċċess fl-Ewropa. Waqt id-diskussjoni tal-istess estimit kellem ukoll is-Segretarju Parlamentar responsabbli mill-anzjoneta attiva Mel kim Pol Dwar irżen ta' San Vinċenz de Pol is-Segretarju Parlamentari sostna li kien ħemel ta' miżuri u servizzi li se jiżdiedu is-sena d-dieħla, inkluż ġodda u anke iżjed titjib fit-tamir. Taf kemija il-waiting list tal-persuni l-fuq minn 60 sena li jett u biex jamlu bone density? Zero, Mr. Speaker. Zero per messa din il-magna. Għalix, għaxrajna li naħdmu, namlu da kollu li nistaw biex nutilizzaw il-massimu dal-investiment li jedin namlu u fl-istess waqt innaqsu il-waiting list kolla.